Waqt l-attività li qed issir ta' kull ġimgħa mill-Forum Żgħażagħ Laburisti, il-mexxej Laburista Joseph Muscat irreaġixxa għad-dettalji ġodda li żvelat il-Gazzetta Malta Today fil-ħarġa tal-Erbgħa. Il-ġurnal ippubblika parti oħra minn korrispondenza li l-Aġent taż-Żejt f'Malta George Farrugia kellu dwar laqgħa mal-Ministru Austin Gatt. Illum hemm bil-miktub għal Joseph Muscat li l-aġent iltaqa' fil-fatt mal-Ministru u għaldaqstant is-sitwazzjoni qed issir aktar prekarja għall Prim Ministru. Lorenz Gonzi ma jistax jibqa' silenzjuż għal Joseph Muscat. Is-silenzju tal-Prim Ministru issa qed jsir wieħed itarrax. U ma jistax ikun li l-Prim Ministru anka wara li llum reġa' ħarġet informazzjoni ġdida jibqa' b'dan il-mod silenzjuż. Il-mexxej Laburista qal li lil mill-elezzjoni tad-9 ta' Marzu hemm mistoqsijiet kbar li l-Prim Ministru u l-Ministru Austin Gatt iridu jerfgħu responsabbiltà tagħhom. Hemm bżonn li tintrefa' responsabbiltà. Responsabbiltà ovvjament il-poplu ħajkun qed jaraf jagħmel l-għażliet tiegħu fid-9 ta' Marzu. Imma li lil minn hekk jikbru l-mistoqsijiet dwar deċiżjonijiet li jkun Prim Ministru u l-Ministru Gatt f'dan ir-rigward. Dwar il-prijoritajiet li se jkollu gvern ġdid, il-mexxej Laburista qal li l-attitudni li se jkun qed jieħu hija li l-ewwel jikkonsulta imbagħad jiddeċiedi fuq proġetti maġġuri u mhux kif għamel il-Gvern fil-każ tal-bini tal-Parlament il-ġdid u tat-Teatru bla Saqaf illi sar minkejja li l-poplu kien tal-opinjoni li ma kienx ta' prijorità. Kellu outcry ġenerali illi il-Parlament ma kienx priorità. U kellu outcry ikbar mill-komunità kulturali li qed tgħidlu isma' jinkellmuni nies li qegħdin fil-performing arts għalulna isma' il-post dan it-teatru bla saqaf u l-mod ta' kif sar ikkonsultawna x'aħna rridu naħdmu fih. Mhux qiegħed iwassal il-punt li aħna xtaqna waslu. U dak huwa t-tip ta' attitudni li aħna maħniex ħanieħdu. Aħna nkun qegħdin nieħdu l-attitudni li jekk ħankunu qegħdin nagħmlu proġett l-ewwel ma nitkellmu man-nies. Spjega li taħt gvern ġdid, il-Ministri huma fid-dmir li kull 6 xhur jagħmlu laqgħat ta' konsultazzjoni mal-pubbliku u mhux jistennew il-budget biex jibdew jiltaqgħu man-nies. Tema oħra li ġiet diskussa kienet l-edukazzjoni u r-rata ta' l-early school leavers illi hija pjuttost għolja f'Malta meta mqabbla ma' pajjiżi oħra Ewropej. Joseph Muscat spjega li hawnhekk tidħol il-garanzija tat-tagħlim taħriġ u xogħol li gvern ġdid se jkun qed jagħti liż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. L-istess kif se tagħmel l-Unjoni Ewropea b'investiment globali ta' 6,000 miljun euro. Diskussa wkoll l-informatika u kif gvern ġdid jagħmel minn Malta l-ewwel Wi-Fi state bilan li jpoġġi lil Malta fuq il-mappa teknoloġika. Il-mexxej Laburista temm b'messaġġ pożittiv lil dawk kollha li qed jaħsbu biex ma jivvutawx għaliex jibżgħu li ħadd ma jemminhom li jkunu se jivvutaw għal bidla fid-direzzjoni. L-istedina tiegħi hija għal dawk kollha illi jridu jagħmlu dan il-pass ma jibżgħu li ma jiġux hemmnuti ngħidilkom jien nemminkom ejjew magħna u ngħaqdu magħna ħalli nagħmlu minn dal-pajjiż Malta li tkun tagħna il-koll.